23 و 200 24 24 و 200 25 25 و 100 26 26 و 100 27 27 و 100 28 Oda. Għal sen oħra l-familja ta' Wistin Vella offrit l-ola offerta sabiex terfa l-vara ta' Santa Maria fl-Imġar fil-proċessjoni solenni ma' toroq tar-Raħal. Din is-sena l-offerta kienet tammonta għal 28,000 euro. One News kien preżenti għal dawn l-offerti fejn seta' jinnota l-istennija kbira fost il-poplu li nġabar biex isegwi din it-tradizzjoni. Dan fil-waqt li tkellem ma' Wistin Vella u l-kuġini Ray u Lewis li esprimew mal-mikrofonu ta' One il-fatt li għalkemm ipparteċipaw kemm il-darba xorta waħda li ħossuhom grat immens. Aħna naturalment nħossuna gburin ħafna, dan onur kbir u kif kont qed ngħid l-sħaba qabel, avolja din mhijiex l-ewwel darba, imma lina din issa se tkun l-ewwel darba. Għax l-eċitament li nħossu qed l-ewwel darba. Sa dan it-tant il-kappillan tar-Raħal Fader Xona Bela qal li din it-tradizzjoni tmur lura għal iżjed minn 100 sena u jiturija ċara ta' devozzjoni li għandu l-poplu tal-Imġar. Hija tradizzjoni li tmur lura 104 snin minn meta inġibet il-vara ta' Santa Marija, l-vara inġibet qabel ma kienet lesta propju l-Knisja. U minn dak iż-żmien law kien hawn din it-tradizzjoni li l-Imġarrin joħorġu xi ħaġa bejniethom biex ikunu jistgħu joffruha biex jerfgħu il-vara ta' Santa Marija. U din baqgħet issir kull sena sal-lum, jekk naħseb li hija espressjoni sabiħa tal-imħabba tal-poplu tal-Imġar lejn Santa Marija.